Permezz ta' kitba fuq il-medja soċjali, l-eks deputat laburista Silvio Grixti sostna li l-aħħar survey pubblikat mill-Malta Today huwa riżultat inkwetanti dovut għal nies ineffiċjenti, ossessjonati bl-interess personali u konflitti distretwali ma' kandidati oħrajn flok jaraw l-interess tal-laburist u tal-partit. Grixti sostna li sabiex tħobb lil-Labor trid tkun laburist. Iżda, skontu, għad-deputati, l-aqwa li jieħdu ritratti mal-murtali, statwi u sansitra waqt xi safra tal-Parlament. Silvio Grixti alluda għal-membri tal-grupp parlamentari preżenti fejn insista li huma maqtuwajn mill-elettorat mitlufin f'interess biss personali ta' megalomanija illi mhux kapaċi jerfgħu politikament. U sostna li l-Labor irid imur lil hemm il-pompa medjatika biex jidhru qishom qegħdin l-iskola, għandhom jiffokaw fuq in-nies u jisimgħu dawk fil-bżonn mhux moħħhom fix-xufier fil-paqqal ġlekk u l-handbag. Iżda skont Grixti min jiġi jokrob qudiemhom qed jgħadduhom biż-żmien. Bil-kelma li uża kienet saħansitra aktar jibsa. Silvio Grixti attakka wkoll id-deputati ġodda kif saq li hemm min ma jafx ġifieri tkun fl-oppożizzjoni li sabu kollox lestu jridu jummiljaw lil ta' qabilhom biħlas ta' pagi għolja u jobsqu fis-sema biex issa kollox ġej f'wiċċ il-partit. Grixti saħaq li dak li jiġri meta jkollok kandidati maqtuwajn minn nies illi sabu ruhom fil-Parlament mingħajr qatt ma ħabtu bib. Dikjarazzjonijiet verament ibsin li sabu wkoll l-approvazzjoni tal-issex uffiċjal fl-OPM Neville Gafa fejn fil-waqt li faħħar il-pinna ta' Silvio Grixti saħaq li l-akbar żballi li jista' jagħmel il-Partit Laburista u illi jinjora jew sansitra meħux bis-serjetà l-istħarriġ ippubblikat mill-Gazzetta Malta Today. Inkredibilment, fl-istess waqt qed jgħid li dawn is-surveys mhux ta' min joqgħod fuqhom għax skontu immanipulati mill-Partit Nazzjonalista, għalkemm imbagħad iddikjara li fl-eruq tal-Labor hemm il-problemi.